Aħna l-ispettaklu jkompli, ħanerġgħu ngħaddu għasfin u jerġgħu jnaqdu magħna llum waqt il-programm tagħna The Pippa G Dance Studio. Qalbi siġar u l-olim imur sabiex narla li xi spiċċa l-ulid jaħdmu fl-ibliet l-aħħar bidwi fuq il-lasel. F'dak il-ġranet sbieħ nies għal-passiġġati jiġu l-mistrieħ raba stingat bis riservat għal-iżmiter u għal-klib tal-kacċatur min il-gamin wara morrit naħdem fi skit l-aħħar bidwi fuq il-lasel. Blat inslu fuq din l-ħasel iġu nar taħat kien staġun xot kem bata frot u għalid miti xi prezz dan l-ħari wara morrit naħdem fi skit l-ħabitwi fuq din l-lasel. U prosa minn Pippa G Dance Studio. Għadna kemm smajna kanzonetta sfin klassiku ma' kanzonetta klassika, l-aħħar bidwi f'Telasel interpretata mill-kantant Taljan Claudio.